Memorandum li tħejja mill-Laqda Każini tal-Banda jelenka diffikultajiet li qed jiffaċċjaw soċjetajiet mużikali fosthom nuqqas ta' fondi u rati għolja tad-dawl u utilitajiet oħra. L-Avukat Noel Camilleri, President tal-Laqda Każini tal-Banda, saħaq fuq il-bżonn li fondi allokati għall-laqdiet għandhom jitqasmu b'mod ugwali. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista ma jħarisx lejn il-Każini tal-Banda u għaqdiet mużikali bħala NGOs inferjuri, iżda jemmen li dawn l-għaqdiet iżommu t-tessut soċjali tas-soċjetà. Joseph Muscat qal li gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja se jagħti spazju lill-Każini tal-Banet biex jiżviluppaw aktar bi programmi ċari għal mużiċisti żgħażagħ. Intant, f'laqgħa separata l-mexxej Laburista tkellem mal-Federazzjoni tal-Assoċjazzjonijiet tal-Professjonisti. Il-President Helga Pizzuto spjegat kif il-Federazzjoni hija magħmula minn 14 l-assoċjazzjoni li bejniethom jirrappreżentaw total ta' 6,000 professjonist li jaqsmu sfidi u opportunitajiet komuni. Joseph Muscat qal li dialogu fost in-nies li joffru servizz professjonali huwa importanti ħafna. Qal li fi żmien li ġej is-suq waħdini se jkun qed jissaħħaħ, iżda xorta għandha tingħata priorità għal protezzjoni tal-kwalità tal-prodott. Naqblu li jkun hemm regolamentazzjoni f'dan l-aspett kif wara kollox jemmen kull negozjant serju, temm jgħid il-mexxej Laburista Joseph Muscat.